ħajnala triq Tal-Barrani llum iktar tard prattikament wara l-morning peak wara l-10 nkunu qegħdin nagħlqu it-triq minn Tal-Barrani lejn Xintil u ħadd tkun qed tintuża rotta alternattiva minn Santa Luċija. Bażikament in-nies iridu jaslu. Garibaldi ġifieri jridu jgħaddu n-nies? Irridu jaslu għat-triq Garibaldi, ma qabel tasal Garibaldi tiddeċidi jekk inti ssejjer lejn naħa ta' Tarxin jew in-naħa ta' Santa Luċija jew in-naħa ta' L-Gudja. Għal inti qabel il-lights ħatażel rotta tiegħek. Jekk inti ħatasal mal-parti ħatinagħlaq ħatidħol minn ġo Santa Luċija mill-bypass dawret it-Torri u minn hemmhekk ħatasal biex tasal triq Garibaldi. Kemm importanti li minkejja l-proġetti u l-infrastruttura li tkunu qegħdin tippjanaw intom, tippjanaw ukoll it-toroq alternattivi għall bqija tal-pubbliku għas-sewwieqa. Ġifieri anke meta nkun qiegħed għaddej minn daw it-toroq jisni napprezza il-mod ta' kif qed isir ix-xogħol. Imma l-kemm hemm diversi restrizzjonijiet xorta waħda hemm xogħol li ma jidhirx li intom naturalment tifhem waqt li qed tagħmlu x-xogħol xorta waħda ċerti toroq speċjalment li n-naħa tan-nofsinhar tal-pajjiż iridu jibqgħu miftuħa dawn ma tistax tagħlaqhom kompletament. Min-naħa tagħkom x'ikun għaddej minn moħħkom u l-ippjanar marbut ma' toroq alternattivi? Ħafna drabi meta nassu niddeċidu li tingħalaq triq tkun l-aħħar għażla li jkollna u tiġi deċiża fuq il-metodu kif ħajsir ix-xogħol u iż-żmien anke partikolari nkunu għaddejjin minnu. Eżempju jekk tingħalaq triq irridu nkunu ċerti li hija sikura illi ma tistax tħalli traffiku għaddej minn miegħek għax ħafna drabi nippruvaw inħallu traffiku jgħaddi biex ma nagħmlux congestion madwar il-proġett. U anke jekk għandek żmien partikolari trid titlista fih, allura tkun iktar faċli tagħlaq għal ftit żmien biex tlesti iktar malajr tiegħu lura l-pubbliku. Ħafna drabi rridu nduru lejn rotot alternattivi u nġibuhom jaħdmu b'mod differenti waqt id-diversion. Eżempju dawret it-Torri ħad tkun qiegħda one way minn Tal-Barrani lejn Santa Luċija. Qabel kienet two lanes in opposite direction biex niftehmu. Hija parti mill-pjanar li jsir qabel biex aħna naraw li l-volum ta' traffiku li ħanaddu ħajkun hemm naqa' congestion ħajgħaddi bil-mod għax xini hija parti triq minn raħal. Imma li nġibuha li tintuża tajjeb għat-traffiku. Dan il-ħsieb apprezzajtu, infatti meta kien hemm il-mument fejn kienet magħluqa mhux magħluqa ġiet imma rotta waħda, karreġġjata waħda minn Santa Luċija nieżel lejn il-Marsa. Infatti għalħseb anke min-naħa tagħkom bħala ħsieb, minflok kien hemm stop sign jew minflok kien hemm traffic lights, il-lejn irnexxielu jkun komplut. Allura dak il-persuna li nieżla minn Santa Luċija m'għandix għalfejn tieqaf. Tiġi deriġuta f'lejn sa dedicated għalija li tibqa' sejra dak il-lejn. Dan huwa parti anke mill-ħsibijiet tagħkom illi kemm jista' jkun teliminaw stop signs u traffic lights u dejjem biex inħallu l-flow miexja fil-fatt ġieli ta' interventi li jew isiru mill-bidu jew isiru eżatt wara tiġi implementata diversion fejn naraw li karozzi som qed jibżgħu joħorġu għax qed isibuha ġdida niffaċilitawha billi ntuhom dedicated lane. Infatti anke f'din id-diversion ħassir iktar tard illum ħajkun hemm dedicated lane biex min ħireġ minn fejn l-iskola ta' Santa Luċija ikollu rotta li jistebqa' ħireġ minnha inkella qatt ma joħroġ bit-traffic li jiġi mill-exit ta' qablu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.